F'dan il-lejl qaddis tal-miliet, nilqakom għal prijtka tat-tifel mill-Katedral ta' San Pawl fl-Imdina. Din ser twassalna sabiex f'nofs il-lejl l-Arċisqof Charles Scicluna imexxi qudiesa fis-solennità tat-twelid ta' Sidna Ġesu Kristu. Miegħu jikkonċelebra l-Kapitlu Metropolitan bis-sem tal-Kor Jubilate Deo li huwa l-kor tal-Katedral Metropolitan.
Il-Verb sar bniedem, Alleluja. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Dan jgħid il-mulej, għad toħroġ fera mit-sok ta' Ġesse, għad timbet rimja minn eroqu. Fuqu jistrieħ l-ispirtu tal-mulej, l-ispirtu tal-erf u d-den, l-ispirtu tal-aqal u l-qawwa, l-ispirtu tal-erf u l-biża tal-mulej, u l-għaxqa tiegħu fil-biża tal-mulej. Ma jiġġudikax skont ma jidher fl-għajnejn u ma jagħtix sentenza skont ma jisma', iżda jiġġudika l-imsejknin skont il-ġustizzja u jagħti sentenza skont is-sewwa lill-fqajrin tal-art. Isawwat il-kiefra bix-xettru ta' fommu u b'nifs xuftejh joqtol lil-ħażin. Il-ħżiem ta' ġenbejh tkun il-ġustizzja u l-fedeltà il-ħżiem ta' qaddu. Il-lupu jibda jgħix mal-ħaruf, il-leopard mal-gidi u jiraw fl-imkien l-oġol u ferħ lill-jum. Tfajjel żagħżugħ isuqhom. Il-baqra u l-ors jiraw fl-imkien u l-friħ tagħhom fl-imkien jistrieħu. Lill-jum bħal-gendus jiekol it-tiben, it-tarbija tal-ħalib titlieb fil-ħofra tas-serb u t-tifel miftum idaħħal idu fil-bejta tal-lifa. Ma jagħmlux aktar deni u anqas ħsara fuq il-muntanja qaddisa kollha tiegħi, għax mimlija l-art bl-għarfien tal-mulej, bħalma l-baħar u miksib lill-mijiet. Imbagħad jiġri f'dak il-jum li l-erq ta' Ġesse jieqaf bħala sinjal għall-popli, lilu jfittxu l-ġnus u l-amara tiegħu tkun imsebħa. Illum, is-sultan ta' Smewwiet għoġbu jitwielet għalina minn xebba biex lill-bniedem li kien mitluf jerġa' jsejjaħlu għas-saltna tas-sema. Glorja l-Alla fl-għola ta' Smewwiet u s-sinflart lill-bnedmin ta' rida tajba. Qari mid-diskorsi tal-Papa San Iljun il-Kbir. Eżiż, illum twilet is-Salvatur tagħna, ejjew nifirħu. Mhuwiex sewwa li wieħed isewwet qalbu fejn imwielda l-ħajja, dik il-ħajja li qerdet il-biża' tal-mewt u mlietna blena tal-ħajja ta' dejjem. Ħadd mhu se jkun imċaħħad minn semu f'din ix-xrara ta' għena li għalih kulħadd xorta waħda u msejjaħ, għax sidna li qeret id-dnub u l-mewt bħalma l-ħadd minna ma sab nieqes mill-ħtija hekk ġie biex jeħles lil kulħadd. Jitenna l-qaddis għax wasal għall premju, jifraħ il-midneb għax hu mistieden għall maħfra, jieħu r-ruħ il-pagan għax issejjaħ għall ħajja. Għax liben ta' Alla fil-milja ta' żminijiet kif fassal Alla fil-pjanoli tiegħu li ħadd ma jista' jiflih, sar bniedem biex jerġa' jħabbeb il-bnedmin mal-ħallieq tagħhom. U hekk ix-xitan li bih daħlet il-mewt fid-dinja jintrebaħ bis-saħħa ta' dik l-istess natura li biha hu kien ħareġ rebbieħ. Kien għalhekk li meta twilet il-mulej l-anġli għannew glorja l-Alla fl-għola ta' Smewwiet u ħabbru slim fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Għax huma raw lil Ġerusalemm tas-sema tibda tinbena mill-ġnus kollha tal-art. U jekk jifirħu daqshekk l-anġli fil-kobor kollu tagħhom, kemm għandhom għax jitennew il-bnedmin fiċ-ċokon tagħhom u d-dimemil bħal dan tat-tjieba ta' Alla emil li ħadd ma jista' jfissru bil-kliem. Niżuħaj l-Alla mela eżiż tiegħi permezz ta' Ibnu fl-Ispirtu Santu, għax fil-qalb l-aktar ħanina tiegħu li biha ħabna huwa ħenna lina
U meta konna mejta minħabba dnubietna, tagħna ħajja ġdida fl-imkien ma' Kristu biex bih inkunu ħolqien ġdid, xogħol imsawwar mill-ġdid. Ninżaw il-bniedem il-qadim bl-emejjel tiegħu u la darba issa ksibna sem fit-tnissil ta' Kristu ejjew niġħdu l-emejjel tal-ġisem. Ara fonisrani l-kobor tiegħek, int li sseħibt ma' Alla fin-natura tiegħu, la terġax taqa' fil-post baxx ta' dari bħajja mix-xierqa. Ftakar tal-imaras u ġisem int membru. Żomm f'moħħok li inti nqtajt minn taħt is-seta tad-dlamijiet u għaddejt fid-dawl u s-saltna ta' Alla. Bis-sagrament tal-Magħmudija sirt tempju tal-Ispirtu Santu. Qis l-Ispirtu hekk qaddis li jammar fik ma tkeċċiħx minnek b'emejjel ħżiena u tintelaq mill-ġdid taħt il-jasar tax-Xitan, għax il-ħlas tal-fidwa tiegħek u d-demm ta' Kristu. Illum niżel fostna mis-sema is-siliem tas-sew. Illum feċċi d-dawl tal-fidwa l-ġdida, il-jum imħejji għalina sa mill-qedem, il-jum tal-għena ta' dejjem. Illum ismewwiet ċerdu l-għasel fuq l-art kollha. Te Deum. Tibi omnes
nitolbu. U Alla jindnot tal-ħġeb laqt il-bniedem fil-gobor tiegħu u baċeb akbar ġeddittu wara li wan. Għamel nissieħbu ma' Kristu fin-natura tiegħu ta' Alla kif hu oġbu semmana fin-natura tagħna l-bnedmin. U li hu Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Lejla għanna l-luk maħna li sej jagħmel il-pritka tradizjonali tal-miliet tat-tifel, tifel mir-Rabat, u allura nawgurawlu ukoll li l-lum se jkun u li jagħtina din l-aħbar ta' ferħ propju fil-katedrali lejla. Eżis ħuti, f'dan il-lejl qaddis ser nagħtikom aħbar tajba. Illum misset lili x-xorti nwassal din l-aħbar. Ifirħu għax twilet għalina Ġesu bambin. Il-lejl kien fl-ewqa tiegħu. Kulħadd kien wieqed, kull imkien talma kbira. Il-kwiekeb kienu jiddu qishom tikek tal-fitta fis-sema. Bil-bqija ħemda sħiħa. Ir-rajja kienu ilhom li ġarbu l-merħliet tagħhom ma kien baħat imqajjem. F'daqqa waħda der dawl kbir li mela weddija dawk l-orjiet fil-imħawi tal-Beltik ta' Betlem. Tant ħellu mis-sema nstema' jidbi bil-ħemda. Staġbu dawk l-irġiel u beżaw u bdew jistaqsu lil wieħed il-ieħor x'ikun dan. U niżel ħdejhom Anġlu u għalilhom la tibżawx, se nagħtikom aħbar tajba għalikom u għall-poplu kollu. Illum fil-belt ta' David twieled Kristu l-Messija. Issibu darbija mfisqija u mqiegħda f'maxtura. Malli l-aġlu tem dawn il-kelmiet. Għad kbir ta' anġli jinstabaw ikantaw glorja l-Alla fil-għoli ta' smawiet u paċi fl-art li t-medmin terda tajba. Iva ħut il-eżis. Illum il-Knisja wkoll tkanta glorja u paċi għat-twelid ta' Ġesu bambin. Il-bniedem huwa l-isbaħ u l-ola fost l-lejjaq kollha. Huwa maħluq fuq ġbija Alla u għandu ruħ li ma tmut qatt. Fil-bidu tal-ħolqien kien bniedem ħieni imma l-bniedem għamel żnub. Kemm kien iblaħ il-bniedem, kemm xi drabi li mġibadana, drabi tindiket lill-Alla. U issa min se jeħles il-bniedem mid-dnub u jerġa' jagħmluh ħbieb mal-Alla. Ħadd li falla stess ma seta' jisalva l-bniedem. U hekk naraw kif Leben sar bniedem u twilet għalina. Ġesu mibgħut mill-Alla biex jirbaħ l-ħażen ta' xitan u jirbaħlu għal dejjem. Ġie fid-dinja biex jgħallimna noħobbu lill-Alla u l-paxma tagħna. Ħobb lill-Alla fuq kollox u l-paxma tiegħek bħalek innifsek. Dawn il-kelmiet jiġbru fihom it-tagħlim kollu ta' Kristu fl-Evanġelu. Ġesu ġie biex jgħallimna naħfru u nħobbu lil dawk li jagħmlulna d-deni. Jekk tagħmlu l-ġid lil dawk li jsejmulkom, xi tkunu qed tagħmlu dan kollu? Mhux kulħadd hekk jagħmel. Is-Sinjur Alla permezz tal-Profeta Mekija kien ħabbar l-Messija kellu jitwiled f'Betlem. U int qobel ta' Betlem għalkemm li żgħar fost l-bliet ta' Ġuda, inti li żjed tixxurtjata għax ġewwa fik kellek tara lil dak li kellu jisalva l-dinja. Min jista' jfhem ħsibiet u ġwaqat t'Alla. Alla nqeda biċ-ċentiment li kien ordna l-Imperatur Ċensar Awgustu biex Marja u Ġusepp jmorru Betlem. Huma tnejn kienu minn nisel ta' David. Marija l żmien u tagħti d-dinja t-tifel li kellu jkun il-Messija. B'hekk twettaq il-kliem tal-Profeta Mekija. Kemm inħossu aħna tfal meta naraw kif ġibu ruhom in-nies ta' Betlem ma' Marja u Ġuseppi. Għaliex Ġesu kellu jitwiled ġaqar tal-annimali
għaliex ħadd ma tagħhom kien. Kemm sniktu Marja u Giuseppi għal dan kollu? Imma Huti, mhux hekk nagħmlu aħna meta ma naċċettawx il-kelma tal-Alla u nagħmlu dak li jfetz lilna? It-twelid ta' Ġesu mhux biss kien ta' glorja lill-Alla, imma wkoll ġab il-paċi slim fost il-bnedmin. Xi tfisser il-paċi mħabbra mill-anġli mid-dinja? Il-paċi tfisser ftehim, ordni, imma kemm ħaġa tqila li jkollna l-paċi. Il-bniedem huwa mimlijera, kburija u mibeda. Dan kollu ġej minn qalb imħassra mid-dnub. M'hemmx bosta dnub fil-qalb tagħna jekk fiha indaħlu lil Ġesu. U bekk insiru qalb waħda mal-proxmu tagħna u l-paċi slim ta' Kristu isalġru fina. Iva, flimkien mal-anġli u Marja ta' Betlem ikkantaw glorja l-Alla, Alla fil-persuna ta' Ġesu li jarmar fostna verbum dej karvok timest. Liben talla sar bniedem. Ifirħu, Iva, ifirħu ngħidulkom il-lejla għax fil-mulej sirna familja waħda. Alla u bissirna. Kristu wieħed minna. X'dera tal-għaġeb kienet meta San Franġisk ħoloq ix-xena tal-presepju? Xena li kienet tant tal-qalb għal San George Greka li rrid f'dawn it-tiem jingħaqta presepju jew grotta li tfal ċkejknin. U int, ġustu darbija, li żolbok biex titfaħar stek fuqna wkoll. Birak il-morda, lil dawk li għaddejjin minn xi tbatija, lil dawk li jaqtaw qalbhom. Birak lill-ġenituri u l-familja tiegħi, is-saċerdoti, il-katekisti u l-dawk kollha li xtaqu lil ġid. Birak il-parċċa tagħna ħalli aħna wkoll nibqgħu nisimgħu il-kelma tiegħek. Għamel Ġesu biex f'kull familja tista' dar il-paċi u l-għaqda biex flimkien inkantaw glorja l-Alla fil-għolli ta' smawiet u paċi fl-ardi l-bnedmin ta' rida tajba. Viva Ġesu Bambin! Erġgħu ċabxku.
sit carnem filius, alleluia. Dei Patris Altissimus, alleluia, alleluia. In cordis jubilo Christum natum adoremus, cum novo canticum. Per Gabriele nuntium, alleluia. Virgo concepit filium, alleluia, alleluia. In cordis jubilo Christum natum adoremus, cum novo canticum.
tal-Ibenu tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Aħna niċċelebraw il-lejl qaddis tal-miliet ħuti jew nar fuħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqarlan la li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallejt mirjieti. Tija tiegħi bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna d-dubitna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo. Pax hominibus bone voluntatis laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te. Gratias agimus tibi propter maniam, gloriam tuam. Gloria in excelsis Deo.
sedes ad dexteram Patris, miserere nobis, quoniam tu solus sanctus, tu solus Dominus, tu solus altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen. Nitolbu. U Alla inti dawwal dan il-lejl qaddis bid-dija tad-dawl veru, għamel li kif fid-dinja rafna l-misteru tad-dawl ta' ibnek, hekk ukoll fis-sema nitaxqu bil-ferħ tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li walla u li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Il-poplu li kien miexi fid-dlam ra dawl kbir. In-nies li għodu fart id-dlam dawl idda fuqhom. Int kattart il-ġens, kabbart il-għena, huma ferħu quddiemek bħalma jifirħu fi żmien il-ħsad, bħalma jifirħu fi qsim il-priża. Għax il-madmat li kien itaqlu u l-ħatar ta' fuq spallejh u l-bastun tal-argużin int kissirtom bħal fjum Midjan. Għax kull qorq li ħabbat fit-taqtija, kull mantell marrar fid-jem jispiċċa għal ħruq biex jiklu n-nar. Għax tweldinna tifel, ingħatalna iben, is-seta tkun fuq spallejh u jsemmuh Kunsillier tal-Aġeb, Alla Setan, Missier għal dejjem, Prinċep ta' Slim. Kbira tkun setetu u slim bla qis fuq it-tron ta' David u s-saltna tiegħu. U jwettaqa u jsaħħaha bil-ħaq u s-sewwa minn issa u għal dejjem. Il-ħeġġa tal-Mulej tal-Eżerċiti tagħmel dan. Il-kelma tal-Mulej.
Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lil Titu. Aziz, deret il-grazzja ta' Alla għas-salvazzjoni lil bnedmin kollha. Jitrawimna nwarbu l-ħażen u l-ġibdiet tad-dinja biex ngħixu bir-rażna u l-ġustizzja u t-tjieba f'dan iż-żmien u nistennew it-tama ħinja u d-dera tal-glorja tal-Kbir Alla u Salvatur tagħna Ġesu Kristu. U li talilu nnifsu għalina biex jifdina minn kull ħażen u jnaddafna u jagħmel minna poplu magħżul għalih, poplu mħeġġeġ għall-Emil it-tajjeb. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dik il-ħabta, Ċesari Awgustu ħareġ digriet biex isir ċensiment fid-dinja kollha. Dan kien l-ewwel ċensiment li sar meta Kirinu kien gvernatur tas-Sirja u kulħadd mar biex jinkiteb, kull wieħed fil-belt tiegħu. Giuseppi wkoll mar mill-Galilija, mill-belt ta' Nażaret u tala l-Ludija fil-belt ta' David jisimha Betlem, għax hu kien mid-dar u l-familja ta' David, biex jinkiteb flimkien ma' Marija l-arussa tiegħu li kienet ila. Ġara li meta kienu hemm, Marija l-ilha żmien biex teħles u wildet l-ewwel iben tagħha. Fisqitu medditu f'maxtura għax ma kienx hemm post għalihom fil-lukanda. F'dawk l-inħawi kien hemm xi rajja fir-raba qassa mal-merħla tagħhom bil-lejl u derilhom anġlu tal-mulej. Il-glorja tal-mulej iddiet madwarhom u qabadhom biża' kbir. Iżda l-anġlu qalilhom: tibżawx, għax araw qiegħed inħabbrilkom ferħ kbir, ferħ li se jkun għall poplu kollu. Illum, fil-belt ta' David, twildilkom Salvatur li hu l-Messija il-mulej. Bħala sinjali kolkom dan, issibu tarbija, infisqija u mimduda f'maxtura. F'daqqa waħda, inaqdu mal-anġlu għad kbir ta' qtajja tas-sema, ifaħru lill-Alla u jgħidu: Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u slim fl-art lill-bnedmin li jogħġbu lilu. Il-kelma tal-mulej.
tibżowx. Għaxaraw qiegħed inħabbrilkom ferħ kbir. Dan il-lejl qaddis tal-miliet l-istedina ta' din it-tarbija ċkejkna hija biex aħna ma nibżgħux. Jista' jkun li fid-dinja fil-ħajja tagħna hemm ħafna affarijiet li jafu jbeżżowna, jħawduna, jinkwetawna. Illum il-mulej waqt li stedinna nħarsu lejn ibnu imwieled starbija permezz tal-anġlu jgħidilna tibżgħux. Imma għaliex m'għandniex nibżgħu aħna li nisimgħu l-aħbarijiet nisimgħu dwar gwerer, epidemiji, violenza, qtil. Għaliex m'għandniex nibżgħu? Ir-risposta jagħtijilna l-anġlu stess. Qiegħed inħabbrilkom ferħ kbir. Huwa l-ferħ li l-mulej jippreżentalna bħala antitodu, bħala risposta għal biża li jnikkitna, iħawwadna u jgerfixna. Dan huwa ferħ għal poplu kollu. U minn fejn ġejn dan il-ferħ? Illum tweldilkom Salvatur. Li hu l-Messija, il-mulej. Dawn huma titli qawwija ħafna. Salvatur, Messija, mulej. Huma titli ta' seta, ta' kobor. Forsi mdorrijin nassoċjawhom mal-arroganza tal-poter, mal-qawwa tal-armi. Imma x'inhu s-sinjal tas-Salvatur, tal-Messija u tal-mulej? Bħala sinjal ikolkom dan. Issibu tarbija, minn fisqija, mimduda f'maxtura. Is-sinjal ta' tarbija ċkejkna, dipendenti minn kulħadd. Bla ebda titlu ta' arroganza jew kobor ta' din id-dinja. Ikun is-sinjal għalina li twieled Salvatur, Messija u mulej. U din it-tarbija infisqija minn omma turija ta' mħabba u protezzjoni hija mimduda f'maxtura. Il-maxtura tal-annimali li minna imaxtru, li minna jiklu, li minna ħadna il-kelma presepju, għax maċtura bil-Latin huwa presepium. Din il-maċtura turina li din it-tarbija għad tgħid fuq annifisa danu ġismi, danu demmi, min jikol ġismi jixrod demmi, jibqa' fija u jiena fih. Din hija t-tarbija li twildet fil-belt tal-ħobs, Betlehem. Din hija t-tarbija li tqiegħdet f'maxtura. Donna biex tgħidilna jiena kolni tiegħek. Inti se tkun kolni tiegħi. U għaliex għandna bżonn nagħtu qalbna lil din it-tarbija? Biex timlina bil-ferħ tagħha, tkeċċi minn qalbna il-biża, l-inkwiet, it-tensjoni. Wara kollox, din it-tarbija ċkejkna hija tassew is-Salvatur, il-Messija, il-mulej.
Illum fil-kredu, meta niftakru li l-liben talla sar bniedem, namlu moment ta' adorazzjoni u ninżlu għarkubtejna. Jina nemmen falla wieħed il-mistier li jista' kollox li ħallaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jdirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina, bata tar Ponzju Pilatu, mietu difnuħ. Fit-tielet jum għam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jeġa jiġi bil-glorja biex jagħmilha mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltn tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben. Li hu meqjum mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'fomm il-profeti. U fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar mudija waħda l-mafra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Nitolbu li l-Ispiritu ta' dan il-lejl qaddis jinżel fil-qlub tagħna u jagħtina l-faraġġ u l-paċi. Għall-Knisja biex issir dejjem iżjed tixbaħ lil Kristu li Ommu Marija welditu fil-faqar u fl-umiltà. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-bnedmin foqra, imwarbin u vittmi tal-vjolenza u tal-gwerra biex il-mulej iġibilhom id-don tal-paċi dejjema. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għat-tfal kollha tad-dinja u l-aktar għal dawk li huma bla ġenituri, bla dar u bla ekel, jew li huma maħqurin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal paċi fid-dinja u f'pajjiżna biex Kristu jallimna nħobbu nirrispettaw lil xulxin bħal aħwa. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina li jinġbarna f'din l-Ewkaristija fil-miliet tal-mulej biex nilqaw lil Kristu f'ħajjitna kif laqgħuh Marija Giuseppi u Raja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ħadd tkun toġbok mulej l-offerta li qegħdin nagħmlulek fil-festa tal-lum biex din il-qima qaddisa tagħna u bil-grazzja tiegħek naslu għall glorja ta' Kristu li fih tinsab miegħek in-natura tagħna l-bnedmin. Bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. Għax bil-misteru tal-verb magħmul bniedem rajna dawl ġdid mid-dija tiegħek. Hekk li aħna narfu lill-Alla f'sura li naraw bih niġibdu biex inħobbu dak li issa ma narawx. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, maqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Missier ħanin miċ-ċokontana li tolbuk bibnek Ġesu Kristu Sidna, ilqgħu birek dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna s-sagrifiċċju. Aħna nofruhomlok l-ewwel nett tal-Knisja tiegħek qaddisa u kattolika għati slim ħarisa qada u mexxija mad-dinja kollha. Flimkien ma' l-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, miegħi qaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli, ma' l-Isqof Joseph li qed jgħinni ma' l-Isqof Anton u ma' l-isfijiet kollha li ħadnu jistqarru il-fidi vera u kattolika li għaddewna l-Apostli. Ftakar mulej fil-Knisja fil-qaddejja tiegħek u ftaw kollha li hawn miġma' dwarek. Inta ftajjeb il-fidi turabta tagħhom miegħek. Għalihom aħna nofrulek u huma wkoll joffru dan is-sagrifiċċju ta' tifħira għal ġid tagħhom u ta' qrabathom biex jiksbu l-fidwa ta' ruħu u jeqelgħu is-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw u huma jresqu t-talb u x-xewqat tagħhom quddiemek Alla ta' dejjem ħaj u veru. Imseħbin mal-Knisja kollha f'xirka waħda ta' mħabba
waqt li niċċelebraw il-lejl qaddis li fih il-Verġni Mqazza Marija bla ma tifseġ bubita tat li d-dinja l-feddej. Inġeddu bil-qima t-tifkira tal-istess glorjuża dejjem Verġni Marija, l-istess Alla u Sidna Ġesu Kristu. Tal-arus taħa San Giusepp, tal-apostli u l-martri tiegħek, Pietru, Pawlu, Andrija, Ġagbu, Ġwanni, Tumas, Ġagbu, Filippu, Bartilmew, Mattew, Xmunu, Taddew, Linu, Kletu, Klement, Sistu, Kornelju, Ċiprianu, Lawrenz, Krizogonu, Ġwanni u Pawlu, Kozma u Damjan, u tal-qaddisin tiegħek kollha għal-mertu it-talb tagħhom enna f'kollox u ħarisna. Il-qani tolbuk mulej din l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Seddaq ħajjitna fi sliem eħlisna mit-telfin ta' dejjem u għodna fil-merħla tal-mażulin tiegħek. Birek u Alla nitolbuk din l-offerta. Għamel li tkun kollha kemm tiegħek u taqa' qaddisa il-qaħħa biex isir għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu. U hawn il-lejl għamel babata ħalħobs li dejn qaddisa u imbirka tiegħu. Refajnejh lejn is-sema lejk Alla missieru li tista' kollox. Raddek il-ħajr birek qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħadan il-kalċi Aziz li dejn qaddisa u mbirka tiegħu. Reġarat il-ħajr birek tal id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Għalek mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek, aħna u namlu dan tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibne Ġesu Kristu Sidna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u tat-tluq glorjus tiegħu fis-sema. Nofru l-isseb tiegħek bla tarf mill-ġid li inti stess tajtna, vittma safja qaddisa bla teba, il-ħobs qaddis tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħad fuqhom ħarsa ta' tjiba u sliem, il-qaħħom bħalma oġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġustijek Abel, il-sagrifiċċju ta' missierna Abram u sagrifiċċju li offrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddis vittma bla teba. Fiċ-ċokontana nitolbuk Alla li tista' kollox, għamel l-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-artar tiegħek fis-sema biex aħna l-koll li nieħdu semna mill-altar u nitqarbnu bil-ġisem u d-demm imqaddes ta' ibnek nimtlew b'kull barka u grazzja tas-sema. Ftakar ukoll mulej fil-qaddejja tiegħek li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-Magħmudija u qegħdin jistrieħu fir-raqbta tas-sliem. Ħenna lihom mulej u għati lilhom u l-daw kollha li jistrieħu fi Kristu ilena id-dawl u s-sliem. Lilna wkoll midinbin għaddejja tiegħek li nittamaw fil-kotra tal-ħniena tiegħek, għatina sem fix-xirka tal-qaddisin apostli u martri tiegħek. Ġwanni, Stefnu, Mattija, Barnaba, Injazju, Alessandru, Marcellinu,
Pietru, Felicita, Perpetua, Agata, Lucia, Agnese, Cecilia, Anastasia u tal-qaddisin tiegħek kollha daħħalna fil-wirt magħhom mhux għall-merti tagħna iżda għall-ħniena u l-maħfra tiegħek bi Kristu Sidna. Bih mulej dejjem taħlaq u tqaddes dan il-ġid kollu, timlih bil-ħajja tbirku u tqasmu lilna. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu kif għallimna u ridna namlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnobietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna, Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jint trid fiha, jint li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu il-paċi lil xulxin. Dan li neħed nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun irfejha.
nitolbu. Għatina nitolbuk mulej Alla tagħna li aħna niġbarna ferħana biex niċċelebraw it-twelid tal-feddej tagħna, ikun jistoqilna nissieħbu miegħu permezz ta' ħajja tajba bi Kristu Sidna. Illum il-Papa Franġisku nieda il-ġublew tas-sena 2025 li xtaq li jkun ukoll il-ġublew tat-tama. Aħna fid-dioċeżi ninawgurawh il-ħadd li ġej 29 ta' Diċembru, fil-5 nibdew pellegrinaġġ mill-grotta Qaddisa ta' San Pawl mis-Sirna, ir-Rabat, u mbagħad naslu hawnhekk namlu ċelebrazzjoni li bih nibdew il-ġublew fid-dioċeżi tagħna flimkien mad-dioċeżijiet kollha fid-dinja kollha. Nistidinkom biex nieħdu sem ukoll minn dik li l-Papa jixtieq bħalma qalilna lilna l-isfijiet li tkun festa kbira ta' ħniena. Festa kbira ta' ħniena. Ma' nfusna l-aħwa, ma' xulxin u għad-dinja li tant għandha bżonn ta' ħniena. Il-mulej ma'kom. Alla tiba bla tarf li bl-inkarnazzjoni ta' ibnu keċċa dlamijiet tad-dinja u bit-twelid glorjus tiegħu dawwal dan il-lejl qaddis ikeċċi minnkom id-dlamijiet tal-ħażen u jimla qlubkom bid-dawl tal-qdusija. U li permezz ta' anġlu mela bil-feħ li rajja bl-aħbar ta' twelid tas-Salvatur tagħna, ifawwa lilkom ukoll bilena u jibatkom ix-xandru l-Evanġelju tiegħu. U li bl-inkarnazzjoni ta' ibnu qaqqat il-ħwejjeġ tal-art ma' dawk tas-sema, jimlikom bisliem u jsaħħaħ ir-rieda tajba tagħkom u jseħħibkom fil-ġid tal-Knisja tas-sema. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Il-Miliet it-tajjeb, a very happy Christmas.
naslu fit-tmiem din il-quddiesa ta' nofs il-lejl mill-Katedral ta' San Pawl fl-Imdina fejn iċċelebrajna it-twelid ta' Sidna l-Mulej. Infakrukom li għada f'jum il-miliet se ssir quddiesa fil-Katedral ta' San Pawl l-Imdina fid-9:30 ta' filgħodu, immexxija wkoll mill-Arċisqof Charles Cicluna. Grazzi tal-li naqadtu magħna. Nawguralkom il-kumplament tal-lejl it-tajjeb u fuq kollox il-miliet it-tajjeb lilkom, il-familji u l-eżies kollha tagħkom.